Il-politika mhix għodda għal poter, imma strument li għandu jintuża għas-servizz tal-poplu. Dan kien kliem Carl Mifsud Bonnici f'intervista ma' Net News. Carl Mifsud Bonnici bin il-politiku Ugo Mifsud Bonnici beda jinvolvi ruħu fil-politika fl-1981 meta kien attiv fil-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista. Dam attiv b'dan il-mod sal-1987 meta mbagħad kompla jaħdem fil-professjoni tiegħu ta' avukat. L-ewwel darba li kkuntesta fl-elezzjoni ġenerali kien fl-1998 meta ġie elett fuq it-tieni distrett. Imma li xażel li għati semu fil-Partit Nazzjonalista. Jipprova jqiegħed fis-seħħ ideoloġija li tħares lejn in-nies, li tħares lejn il-batut u li tgħin li dawk li iktar għandhom bżonn bil-viżjoni nisranija tal-ħajja. Dawn il-valuri jissemmew bosta drabi wkoll fl-ittri li Carl Mifsud Bonnici jikteb mod regolari fil-ġurnal Il-Mument. Jiena rrid nuri l min nivvota x'naħseb u ma naħsibx. U jekk hemm xi ħadd li jivvotali nitolbu l-ewwel jaqra x'naħseb u ma naħsibx. Mbagħad wara jiddeċiedi jekk kemm il-darba għandu xitini l-vot tiegħu jew le biex nirrappreżentah. Mill-2008 sa ftit tax-xhur ilu, Carl Mifsud Bonnici qiegħda l-irwol ta' Ministru tal-Ġustizzja u l-Intern, kariga li rat lil Malta taffaċċja l-kriżi fil-Libja u l-isfidi tal-immigrazzjoni fost bost oħrajn. Dan sakemm f'dawn l-aħħar xhur minħabba mozzjoni parlamentari ma setax ikompli jaqdi dan id-dmir importanti. Staqsejnieh kif fid-dawl ta' dan kollu irnexxielu jżomm daqstant kalmu tranquill u x'appoġġ jirċieva mingħand in-nies. Kull Ministru jaf li qiegħed hemm mhux fuq bażi permanenti ma fuq bażi temporanja. U allura jien kont ippreparat ukoll għal din is-sitwazzjoni, kulħadd jaf x'kienu ċ-ċirkostanzi, ma waqgħitx mis-sema, jien ma naħrabx mill-verità imma niffaċċja. U x'appoġġ sibt min-nies? Appoġġ kbir, appoġġ li jiena onestament ma stennejtx, però illi llum nirrikonoxxi kemm il-poplu Malti huwa poplu li jaf l-affarijiet tiegħu, kemm huwa poplu li jħoss sewwa, kemm huwa poplu li jħoss l-ġustizzja. Fl-aħħar mill-aħħar, spjega Mifsud Bonnici, il-politika ġib magħha numru kbir ta' esperjenzi li jgħinuk tiżviluppa lilek innifsek. Fost dawn semma l-esperjenzi tiegħu ta' Ministru fi żmien tal-kriżi Libjana u tenna li jinsab onorat li serva lil Malta fl-iktar sitwazzjonijiet diffiċli tagħha. Gabriel Ellul, Net News.